12 sena konsekuttiva qiegħed nerġa' ntella din il-wirja kappella Avec Rogues Spes Unika fil-qalba taċ-ċentru storiku tal-Belt Victoria, wirja li hija ddedikata lil-Wiċċ ta' Kristu illi tmur lura lejn is-sena 1904. F'din il-wirja kappella insibu apparti l-artal illi huwa armata l-okkażjoni quddiem din ix-xbija għażiża tal-Wiċċ ta' Kristu li hija armata matul is-sena kollha. Insibu set statwetti illi jirrakkontaw il-ġraja kollha tal-passjoni. Allura nitilqu minn ħadd il-palm meta Kristu daħal b'mod solenni fil-belt qaddisa ta' Ġerusalemm. Ovvjament sal-okkażjoni biex ngħidu hekk tal-kruċifissjoni fejn Kristu nhar il-ġimgħa l-kbira 5 ijiem wara taħajtu għalina fuq l-għolja tal-Kalvarju. Is-set tal-vari li nsibu f'din il-wirja kappella huwa tal-artist Awċi Manuel Boħaġar mill-Belt Victoria u huma pratikament ix-xogħol il-proġett tal-vari beda propju 10 snin ilu fl-2014 bl-ewwel statwa tkun ta' Kristu fl-Ort tal-Ġetsemani. Nistgħu ngħidu li b'sodisfazzjon issa is-set tal-vari huwa biex ngħidlek kważi komplut għalkemm id-delizzju jitlob li dejjem ikun hemm dik ix-xi ħaġa, dik it-toma kif ngħidu hekk ġdida. Però bħala set tradizzjonali huwa maqud u dan lili flimkien mal-familja tiegħi u mal-bosta volontira u nies li jagħtu lejt tal-ħbiberija tagħhom u anki l-għajnuna tagħhom f'din il-wirja inħossuna sodisfatti ħafna għaliex fit-12 sena irnexxina biex ngħidlek nagħmlu ċerti mirakli għaliex tafu intom biex isiru attivitajiet ta' dan it-tejp trid finanzjament ftit qawwi mhux ħażin u allura kull sena konna qegħdin nagħmlu statwa biex tkompli tikkumplimenta din il-wirja kappella. Apparti s-set tal-vari tal-passjoni li ovvjament mhux biss jispiċċa sa Kristu mejjed imma wkoll sa Kristu l-xoxt li jinsab fin-niċċa tal-vara l-kbira wieħed ikun ukoll jista' jarah min iżur din il-wirja kappella, insibu wkoll żewġ statwi oħra li huma xogħol fleċċja dik tad-Duluri jew aħjar id-Deżolata, il-Madonna taħt is-salib wieqfa u Kristu imsallab. Żewġ statwi li jmorru lura għal-bidu tas-seklu 20, ġi qegħdin ngħidu fuq 100 sena ilu. Dawn iż-żewġ statwi devoti kienu ġew akkwistati fl-2016 u fl-2018, id-Duluri fl-2016 u l-Kurċifies fl-2018 u ġew irrestawrati mir-restawratur Ruben Farrugia huwa mill-Belt Victoria, residenti fil-lokalità tal-Arb. Għall-okkażjoni ta' din is-sena 2024 ġew imżanżna wkoll diversi opri ġodda fosthom l-istatwa ta' Ġesu Nazzarenu xogħol l-artist Għaxqi Silvio Mizzi. Saru wkoll żewġ standarti tar-rakmu, waħda tal-Fratellanza tad-Duluri u l-oħra tal-Fratellanza tal-Kurċifies, tas-Santismu Kurċifies, xogħol fir-rakmu mill-isbaħ u mill-ifjen ta' Alfred Zammit mill-Belt Valletta. Saru wkoll xogħol ta' restawr f'din il-bitzilla li nsibu hawnhekk fuq l-Artal Maġġur. Is-sena l-oħra nħasset il-ħtieġa li din il-bitzilla tiġi rrestawrata u mill-restawr li sar fuqha ħareġ li hija biċċa xogħol ta' preġju kbir ta' mużew biex ngħidu hekk u li ġiet irrestawrata bl-aktar mod rispettuż u dinjetuż. Fil-fatt ta' min jgħid li din il-bitzilla tmur lura madwar 140 sena. Inħossni sodisfatt ħafna illi affarijiet ta' dan it-tip aħna nieħdu ħsiebhom għax mhux biss inżidu l-opri ġodda imma wkoll nieħdu ħsieb dak li għandna. Sar ukoll ir-restawr tal-linef ta' mad-Duluri feqlibna il-sistema tad-dawl għal dik l-LED mill-lug Bezzina minn hawn nixtieq nirringrazzjah minn qalbi tax-xogħol, il-paċenzja, l-imħabba u d-dedikazzjoni tiegħu biex sar dan ix-xogħol. Ovvjament il-wirja kappella bdiet mill-24 ta' Marzu, ħadibqa' miftuħa sa nhar il-ġimgħa l-kbira u allura nistedinkom sabiex tiġu żuruha ħalli
mhux biss tapprezzaw ix-xogħol illi jsir matul is-sena, imma perswas illi anke l-ambjent u l-wiċċ għażiż ta' Kristu iħallu dik l-impronta fuq dawk kollha illi jiġu iżuruha. Min qalbi nawguralkom lejt it-tajjeb.